Mill-2018 sal-lum kważi 600 pazjent li għal xi raġuni jew oħra kienu qed jingħataw il-kura fl-Isptar Monte Carmeli ġew rilokati f'akkomodazzjoni alternattiva fil-komunità. Dan biex fil-waqt li jgħixu ħajja viċin in-normalità bl-għajnuna li jkollhom bżonn, jonqsu n-nies li jinżammu f'ambjent ta' sptar bla bżonn. F'intervista ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli, Stephanie Xwiereb, spjegat kif dawn il-mijiet ta' pazjenti jaqgħu taħt 3 kategoriji ewlenin. Pazjenti kienu nies anzjani, nies li għandhom mart mentali kroniku ma mhumiex anzjani u allura aħjar ikunu qegħdin f'tip ta' akkomodazzjoni li tissapportjhom, u mbagħad hemm nies illi għandhom jew diżabilità intellettwali jew xi mart deġenerattiv. L-ewlieni huwa li fejn jista' jkun in-nies jirċievu l-kura fil-komunità u mhux fl-isptar biex jibqgħu jgħixu l-ħajja li jkunu mdorrijin biha qabel u fl-istess ħin jieħdu l-għajnuna li jkollhom bżonn biex jelbu l-isfidi mentali. Dan huwa kif qed nimxu mal-istrateġija tas saħħa mentali fejn idealment in-nies jirċievu kura mhux fl-isptar imma fil-komunità fejn huma jerġgħu isiru parti mill-komunità u s-servizzi kollha ikunu ktar skont il-bżonnijiet tal-persuna. Kinti anzjana fid-djar tal-anzjani, hekk inti ma tistax toħossib innifsek għax għandi bżonn support ġo sheltered accommodation, jew nkella ġo dara tapposta skont il-bżonnijiet tal-pazjent. Din hija waħda minn diversi inizjattivi li qed jittieħdu jitfit mal-istrateġija saħħa mentali li tisħaq fuq kura fil-komunità u bidla fis-servizzi għal aktar reżiljenza. Iktar mi għaddi żmien is-servizzi ħirġin barra minn Mount Carmel u jmorru fil-komunità. Għandna l-Community Mental Health Clinic Teams ġo l-komunità, għandna l-Outreach Team, issa riċenti nidejna servizz ġdid il-Crisis Resolution Home Treatment fejn l-idea huwa li kemm jista' jkun tippreveni illi n-nies jitlu għal kura ġewwa l-Isptar Monte Carmeli.